Kollaborazzjoni bejn kumpanija speċjalizzata fl-informatika u l-Konsulat tal-Ukrajna f'Malta issalfet f'donazzjoni ta' 800 ktieb bil-lingwa Ukrena lil Malta Libraries bilgħal li jkunu jistgħu jitgawdew minn qarja ċkejknin u ta' etajiet differenti Ukreni. Malta Libraries ipproċessat dawn il-kodba mill-librara tagħha u se tara li jitqasmu fil-libreriji ċentrali ta' Malta u Għawdex kif ukoll f'dawk reġjonali tal-Mosta u Birkirkara fejn se jinħolqu sezzjonijiet dedikati speċifikament għal-lingwa Ukrena. Cheryl Falzon, il-kap eżekuttiv ta' Malta Libraries, faħret din l-inizjattiva. Naqra xi ħaġa oħra mid-dinja li ħallew biex ikunu jistgħu jkomplu jaqraw bil-lingwa tagħhom, speċjalment it-tfal, jitalmu fuq il-kultura, jitalmu fuq tradizzjonijiet. U għal xiex le, forsi anke l-Maltin stess jitħajru jew nies oħra li forsi jafu l-lingwa jew jitħajru jitalmu l-lingwa, jitalmu minnhom ukoll. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici jinnota kif bis-saħħa ta' din l-inizjattiva qed jintbagħat messaġġ b'saħħtu ta' solidarjetà u appoġġ. Nemmnu li b'dan il-mod qed nuru solidarjetà bil-prattika waqt qed immexxu l quddiem edukazzjoni b'mod li t-tfal Ukreni jħossuhom komdi ħafna li jieħdu pjaċir jaqraw dan il-kodba bil-lingwa tagħhom stess. Minn meta bdiet il-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna, miljuni ta' Ukreni kienu kostretti jħallu pajjiżhom u aktar minn 1000 ċittadin Ukren waslu f'Malta, il-maġġoranza nisa u tfal.